Wara s-suċċess li kiseb l-ispettaklu Divas 10 snin ilu, f'dar il-Mediterran għal-konferenzi bejn il-ġimgħa u l-ħadd il-ġej u mill-ġdid bejn l-14 u 16 ta' Marzu se tittella tieni edizzjoni ta' dan l-ispettaklu propju fl-40 anniversarju mill-ħolqien tal-kumpanija ta' Sfin Jadda mill-artist Felix Busuttil. Żurna l-aħħar preparamenti u rehearsals fejn tkellimna ma' Felix Busuttil innifsu li wkoll u direttur ta' dan l-ispettaklu fejn tagħna toma żgħira ta' dak li wieħed jistenna f'dan l-ispettaklu. Divas One saret 10 snin ilu meta għamilna 30 anniversarju tal-kumpanija, għaddew 10 snin minn 2014, issa 2024-2025, dan huwa l-40 anniversarju tal-Jada. 40 sena ta' xogħol kbir, ta' xogħol ħidma li jiena ma rridux ma rridux għaddej il-ħin, rajtu għaddej il-ħin għax għadda żmien, però meta kollok il-passjoni u l-imħabba li kif għandi l-isfin, inħoss li kważi kienet ħolma. U tkellem dwar kif dan l-ispettaklu se jara s-sem ta' mijiet ta' żeffina, kostumi kif ukoll spettakli bid-dawl u b'repertorju ta' mużika varjata, bis-sem ta' kantanti stabbiliti Maltin. Fost l-oħrajn għalilna li minn barra għata studenti tal-Jada kif ukoll skejjel ta' żeffina li bdew mill-Jada se jkun hemm ukoll fost l-oħrajn koreografija ta' Raffaella Carrà. Din hija ċelebrazzjoni ta' daw in-nies kollha kienu parti mill-Jada li ħadmu tul-Jada, infatti qegħdin xi 300 ruħ żeffina. Hemm involut skejjel li kienu żeffina tiegħi u issa għandhom l-iskejjel tagħhom. Hemm 11 il-kantant stabilit Malti kbar. Dan l-ispettaklu qed jittella taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta, Mirjam Spiteri de Bono.